Dik li kienet kamra mitluqa u bla użu inbidlet f'kamra mamra b'5 pompi ġodda fjamanti fit-Torri ta' San Luċjan f'Marsa Xluk. Lan ta' dawn il-pompi u li jiffiltraw l-ilma baħar li mbagħad jintuża għal proġetti ta' riċerka mill-Aquatic Resources Malta. Ix-xogħlijiet li saru kienu jikkonsistu wkoll f'tisħiħ infrastrutturali u sistema ġdida ta' pajpijiet. Ma' TVM News il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Frank Fabri qal li fit-Torri ta' San Luċjan qatt ma kien hemm kamra bil-pompi u mindu twaqfet l-Aquatic Resources Malta dan il-bżonn kompla jikber. Allura sar investiment mhux fuq pompa kif tistgħu taraw imma fuq 5 pompi illi jaħdmu b'mod alternat biex 24/7 l-ilma baħar jiġi pampjat imur fil-faċilitajiet differenti li għandna fil-madwar it-torri u l-ilma jerġa' joħroġ. Fl-inaugurazzjoni tal-Kamra għal pompi s-Segretarju Parlamentari għas-Sajt u l-Akwakultura Alicia Buġija Sajd fissret l-investiment bħala wieħed importanti biex tkompli tiġi sostnuta riċerka dwar is-sajt u l-akwakultura. Dejna anke bil-ħidma fuq ir-rizzi illi anke stendejna il-moratorium tagħhom biex ma jinqabdux mill-wild u qed naraw issa li permezz tar-riċerka li qed isir propju mill-Aquatic Resources Malta ikollna l-istok li nkabruh b'mod esperimentali ġewwa Torri ta' San Luċjan u mbagħad meta ikollna biżejjed ammonti jkunu jistgħu jiġu rilaxxati lura fil-baħar. Dr. Buġija Sajd qalet li dan il-proġett hu importanti biex ikomplu jitkabru l-ispeċi tal-baħar sabiex tissaħħaħ il-biodiversità.